Fl-aħħar 3 xhur tas-sena li għaddiet, il-claims għall-inċidenti mhux fatali fuq il-post tax-xogħol niżlu b'29, jiġifieri 3.7%. Dan meta mqabbel mal-istess perjodu fuq is-sena ta' qabel. Fl-istess waqt ma kinux irrappurtati imwiet fuq il-post tax-xogħol. Stqarrija tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tinnota kif fil-waqt li bejn Ottubru u Diċembru tas-sena 2013 kienu 781 il-persuni li weġġew fuq il-post tax-xogħol, fl-istess xhur is-sena li għaddiet dawn niżlu għal 752. Is-settur tal-manifattura kien l-iktar attività ekonomika li fiha seħħew inċidenti fuq il-post tax-xogħol b'21.1%. Setturi oħrajn fejn ġraw inċidenti jinkludu dak tal-kostruzzjoni bi 15.4% u trasport u l-ħżin bi 13.2%. Il-maġġoranza tal-inċidenti seħħew f'kumpaniji li ħadmu 500 impjegat jew iktar. L-akbar numru ta' inċidenti ikkawżaw feriti u ġrieħi superfiċjali filwaqt li numru sostanzjali ta' inċidenti laqtu l-estremitajiet fil-parti tal-fuq tal-ġisem bħaswaba.